Bejn l-2009 u l-2011 kien hemm 468 persuna li mietu kawża ta' kanċer fil-pulmun. It-tieni l-akbar ammont ta' mwiet fl-imsemmi perjodu kien fost persuni morda bil-kanċer fl-organi diġestivi eskluż il-musrana, fejn b'kollox mietu 455 persuna. It-tielet l-akbar ammont ta' mwiet kien imbagħad fost dawk persuni morda bil-kanċer fil-musrana, total ta' 323 ruħ. Bejn l-2009 u l-2011, 260 ruħ mietu b'kanċer fis-sider. F'dawn it-3 snin, l-akbar ammont ta' persuni li mietu b'kanċer kienu joqogħdu fin-naħa ta' fuq u fin-naħa t'isfel taz-żona tal-Port il-Kbir. Din l-informazzjoni toħroġ minn statistika miġbura mir-Reġistru Nazzjonali tal-Imwiet u l-kopja tagħha ġiet ippreżentata fil-Parlament. B'kollox bejn l-2009 u l-2011, it-total ta' persuni li mietu kawża ta' kanċer kien ta' 2564 ruħ.